L-ilsin Malti ġie ddikjarat uffiċjalment nazzjonali 90 sen ilu biex ħapost Italjan li sa dak iż-żmien f'Malta u Għawdex kien meqjusu bħala uffiċjali flimkien mal-Ingliż. Dan l-iżvilupp u r-rikonoxximent tal-lingwa li kienet ilha sew l-aktar mitkellma fost il-maġġoranza tal-popolazzjoni tagħna minn mijiet ta' snin qabel seħħ biss wara l-impenn ta' diversi persuni matul is-snin, speċjalment fis-seklu 19 u s-seklu 20. Dokumenti li juru dan il-vjaġġ li għaddit minnu l-lingwa Maltija jinsabu fil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta. Waqt li żorna l-post u tkellimna mal-esperti, stajna naraw bajnejna qatt ta' dokumenti storiċi miġburin f'kollezzjoni nazzjonali li tinsab ippreservata bl-aħjar mod. Dwar dawn it-teżori li jmorru lura għal diversi sekli u jixħtu iżjed dawl fuq il-bidu u l-oriġini tal-lingwa li nitkellmu u kif żviluppat, tkellimna ma' Michel Buħaġar, deputat librar tal-istess biblioteka. Ftit tal-ġimgħat ilu ikkommemorajna id-90 anniversarju minn meta l-Malti sar il-lingwa uffiċjali flimkien mal-Ingliż, però hija ovvja u kif nafu sew l-oriġini u l-istorja tal-lingwa Maltija tmur ħafna iktar lura minn hekk. Hawnhekk għażilna numru ta' dokumenti, kotba u manuskritti li għandna fil-kollezzjoni tal-Biblioteka Nazzjonali li huma importanti f'din il-mixja tal-iżvilupp tal-ilsien Malti. Fost l-ewwel referenzi li naraw bil-miktub, insibu li l-eqdem dokument li jsemmi l-ilsien Malti imur lura għas-sena 1364 fejn jingħad li l-Patrijiet Benedettini ta' Katania ma setgħux jiftħu monasteru f'Malta għax ma kinux jafu bil-Malti b'referenzi oħrajn. F'testment ta' ċertu Pawlu Peregrino fl-1436 il-Malti jissejjaħ bismu għall-ewwel darba lingwa Maltensi. Matul iż-żmien il-lingwa li kienu jitkellmu biha il-Maltin dak iż-żmien kienet deskritta f'diversi modi, fosthom bħala Arabika, Moreska u Melitea, waqt li l-manuskritt mis-sena tal-assedju l-kbir fl-1565 tissemma bħala l-ilsien Feniċju, Arbi korrott jew Arbi mħassar u mħallat b'Taljan imgerfex. Saħansitra jingħad li kien fdal mill-ilsien Puniku qadim. Fl-1804 kavallier tal-Ordini ta' San Ġwan jiddeskrivi l-Malti bħala patios jew djalett Kampanjol aktar milli-lingwa vera. Kif inhu diġà magħruf fl-1450 inkitbet l-eqdem poeżija bil-Malti Xidew il-qada, magħrufa wkoll bħala l-Kantilena ta' Pietru Kaxxaro. Dan ikompli sal-1524 fejn kummissjoni mibgħuta mill-Ordni ta' San Ġwan biex titkixxef dwar pajjiżna irrapportat li l-abitanti tal-gżira jitkellmu bil-lingwa Moreska. Michel Buħaġar kompli tgħidilna li kien hemm diversi vjaġġaturi u studjużi li ġew f'pajjiżna u tkellmu dwar il-lingwa. Pereżempju, fil-ktieb li żoll più famoż del mond li nkiteb fl-1572 minn poeta u storiku Taljan Tommaso Poracicci jingħad li l-Malti u l-ilsien ta' nisel Kartaċiniż, waqt li ktieb ta' Giacomo Bossio itenni l-istess idea. Hawnhekk naraw kif waqt it-tqejjid tal-ewwel ġebla tal-Belt Valletta fl-1566 xi Maltin anzjan instemaw jgħidu leġġi żmien hemm fel-wardi kol skrebe, raba isju unik, jiġifieri jiġi żmien li fil-wardija tal-għolja xi berras kull xi berraba jiswa uqija. Tali referenza għal post ritet tfisser li dak li kien qed jinbena taħt kien se jsir prezzjuż u mhux biss bħala fortifikazzjoni kontra l-attakki mill-għadu. Dokumenti oħrajn importanti huma dawk tal-1672, Mejju ġibil-Wart u Żar, fejn insibu it-tieni l-eqdem poeżija bil-Malti, dik ta' Gianfrancesco Bonamico, u dak miktub f'manuskritt ta' Patri Ignazio Saverio mifsud bejn l-1739 u l-1746 li aktarx kienu l-ewwel xogħlijiet ta' proża bil-Malti li nafu bihom. Dizzjonarju tal-Malti li ħadem fuq Gianfrancesca Gius de Soldanis bejn l-1755 u l-1759 li sa ftit snin ilu kien baqa' manuskritt beda jiġi studjat riċentament waqt li f'pubblikazzjoni importanti fl-1791 minn Michel Anton Vassalli miqjus bħala missier lil-sin Malti insibu għall-ewwel darba alfabet Malti li fih 33 ittra. Buħaġar semmiet kif l-oriġini tal-lingwa u l-iżvilupp tal-Malti ħabosta snin, bl-aħħar żewġ sekli fejn ingħata imbottatura qawwija. Spinta verament il-qudiem sakemm ovvjament imbagħad fl-1934 jiġi rikonoxxut bħala lingwa uffiċjali u aktar tard imbagħad meta ħadna l-indipendenza il-Malti jsir il-lingwa nazzjonali.
kien propju fl-1920 li twaqfet l-għaqda tal-kittieba tal-Malti bil-ħidma ta' Giuse Muscata Zoppardi, Franġisku Saverju Caruana, Duncan Bsajla, Ninu Cremona u oħrajn, fejn anke ħadmu biex il-Kostituzzjoni l-ġdida tal-1921 tagħti id-dritt lir rappreżentanti Maltin fis-Senat u l-Kunsill Leġislattiv li jiddibattu bil-Malti, bl-Ingliż jew bit-Taljan. Sakemm imbagħad fl-1929 Pietru Paul Sajdon beda traduzzjoni monumentali tal-Kodba Mqazza mill-Lutu l-Grik, xogħol li kellu jtemmu 3 snin wara fl-1959. Sa dan it-tant, fl-1942 Erin Seraċinonglot kien beda jikkompila d-dizzjonarju tiegħu li aktar tard kellu jissawar fil-famuż il-Miklem.